Konferenza tal-aħbarijiet tal-Partit Nazzjonalista kixfet il-konfużjoni kbira u l-intriċċi li qed jiddominaw anke issa fl-elezzjoni għal viċi kap tal-Partit Nazzjonalista. Dan wara li beda l-proċess ta' votazzjoni bikrija għal din il-kariga fid-Dar Ċentrali u bħal dik tal-kap qabelha fiha qed itellaq żiemel wieħed biss, Elix Perici Kalaxxone. Ġurnalista din il-Kamra tal-Aħbarijiet staqsa lil Bernard Grech jekk f'din l-elezzjoni hemmx il-proxy vote. Kien hawnhekk li Bernard Grech ħareġ bl-ewwel verżjoni tar-risposta tiegħu. Dwar il-proxy dik kienet deċiżjoni li tieħu l-Kummissjoni Elettorali. M'għaddix ħafna ħin li l-affarijiet ħadu żvolt oħra. Dan hekk kif waqt mistoqsija mill-ġurnalista Net News wara l-ewwel risposta tiegħu dwar il-vot bi prokura, Bernard Grech ġie mgħoddi karta mid-Deputat Nazzjonalista Robert Cutajar. L-istess deputat qallu biex jikkoreġi r-risposta li tal il-One News fuq il-vot bi prokura. Fil-fatt Bernard Grech f'dan il-filmat li jmiss jidher jitkellem ma' Robert Cutajar u tant kemm ma kienx attent għal dak li kienet jiġi mistoqsi li reġa' talab lill-ġurnalisti rrepetilu l-mistoqsija. X'taħsbu illi ser ikun qed isir differenti fl-attitudni tal-Gvern din it-tieni darba li se tippreżentawha, grazzi ħafna. U paċenzja jerġa' mill-domandi kieġbok? Malli wieġeb id-domanda mill-ġurnalista l-Istazzjon Nazzjonalista, Bernard Grech għal dak li kienu kitbulu fuq il-karta li ngħata u għalhekk sostna li fil-fatt fl-elezzjoni għal kariga ta' viċi kap nazzjonalista il-proċess tal-vot bi prokura qed jintuża wkoll. Jekk tippermettu li qabel nieħu domanda li jmiss, ħanerġa' qed jgħidu l-aħħar domanda, ħanerġa' nirreferi għal dak illi saqsejtni, tinsejt ngħidlek illi provajt isgwida wkoll fid-domanda fil-elezzjoni ta' Elix jirriżulta li Perici Kalaxxone li l-proxy vote qiegħed ukoll. Mill-istqarrijiet uffiċjali mibgħuta mill-Partit Nazzjonalista u mill-Kummissjoni Elettorali tal-istess partit dwar din l-elezzjoni għal kariga ta' viċi kap ma semma mkien li se jkun hemm il-vot bi prokura. Fil-fatt minn total ta' 6 stqarrijiet maħruġa mill-Partit Nazzjonalista dwar il-kariga u l-eventwali elezzjoni ta' viċi kap nazzjonalista imkien ma jissemma li persuni eliġibbli li jivvotaw jistgħu jagħmlu użu mill-proċess tal-proxy vote. Tantu hekk li l-istess partit jagħmel referenza diretta għal min ma jistax jivvota fil-ġurnata propja tal-vot, jiġifieri fit-30 ta' Lulju li ġej. Hawn il-Partit Nazzjonalista spjega li għal dawn se jinżammu żewġ sessjonijiet ta' votazzjonijiet bikrija, hawnhekk lanqas ma jissemma il-vot bi prokura. Dam differenza dak li ġara fl-elezzjoni għal kariga ta' kap u li fija kontesta Bernard Grech. Hemmhekk b'differenza minn dan il-każ, il-Partit Nazzjonalista fi stqarrija mela ċara li dawk eliġibbli jistgħu jużaw il-proxy vote. Tantu hekk li kien ħareġ stqarrija għalhekk biss. Hawnhekk il-ġurnalista Wan staqsa lil Bernard Grech dwar dan bil-kap evidentament skomdu ma jwieġeb xejn u jlebbet il-barra mill-Kamra. Għaliex ma ntqalitx fl-istqarrija tal-Partit Nazzjonalista għal tiegħek intqalet, Dr. Grech. Li attendejtu, li ringrazzjakom ukoll li intkom inaqgħadtu magħna u jekk Alla jrid nawguralkom il-ġurnata. Għaliex fl-istqarrija tiegħek intqalet din, Dr. Grech, u fta Elix Perici Kalaxxone mela. Skomdu twieġeb, Dr. Grech?